l-orsijiet jiġu għal breakfast. Ftit ta' snin ilu f'xi tal-Kanada xi orsijiet bdew jersqu viċin id-djar. Il-pulizija avżaw lin-nies biex joqogħdu attenti filgħodu meta jiftħu l-bieb jew it-twieqi. Kellhom raġun jibżgħu, jaraw ors daqsix jittawwal mit-tieqa l ġewwa, bajnejh kbar iħarsu lejn il-cornflakes li l-familja tkun ħejjiet għal breakfast. Dawn l-orsijiet kienu qed joħorġu mill-foresta għax is-siġar hemmhekk ma kinux qed jagħmlu l-frott li l-orsijiet tant iħobbu, jiġifieri il-blueberries, li bil-Malti ngħidulhom ċawsli. Iċ-ċawsli huwa frott żgħir b'toma tajba ħafna. Fl-avviż li għamlu minn fuq it-television u fil-gazzetti, il-pulizija qalu lin-nies biex iżommu suffara dejjem fuqhom biex jekk jaraw xi ors minn dawn isaffruha u jagħmlu wkoll ħoss kbir, b'hekk l-ors jibża'. It-tagħlima tal-istorja. Meta kont tifel żgħir, xi drabi ma kontx inkun nista' norqod għax ma kontx inkun għajjien ħafna. Allura l-mama kienet iġġib li t-teddy bear u ndaħħlu fis-sodda miegħi. Kien teddy bear kannella, imnieħru iswed, għajnejh tal-ħġieġ u idnejh rotob. Kont noqgħod indaħħallu subajja f'ħalqu u nafaslu mnieħru, imma ma kien jagħmilli xejn għax kien teddy bear taċ-ċarruta. Sakemm norqod bajnejja jinfetħu u jingħalqu li t-teddy bear kont noqgħod niġbidlu idnejh, iżda ma kienx iweġġa' għax dak mhux annimal ta' veru. Imma t-teddy bear ta' veru, jiġifieri l-ors tal-foresta mhux hekk. Ara li ma jkunx hemm il-mama tal-orsijiet iż-żgħar u tiltaqa' ma' xi ħadd meta l-kaċċaturi ikunu ħadula l-frieħ tagħha. Dak il-ħin tigirfek żgur jekk ma tiklokx ukoll. Issa l-Bibbja li hija l-ktieb li biħalla jallimna ħafna tgħidilna li aħjar niltaqgħu ma' ors li ħadula l-frieħ milli ma' xi ħadd li ma jħobbx lil Alla. Għax jista' jkun li oħrajn ikunu jriduna nagħmlu xi ħaġa li Ġesu ma jieħux pjaċir biha. Nies hekk ma jħallunix inkunu ħbieb ta' Ġesu. Allura m'għandniex nagħmluha magħhom, imma noqogħdu ma' dawk li nafu li jħobbu lil Ġesu.